Ejja għall-mument nimmaġinaw li Simon Busuttil jirbaħ il-vot ta' sfiduċja li ressaq fil-gvern u jsir Prim Ministru. Liema politika jibdel minn din li hemm illum. Mill-ġdid heavy fuel oil, jeżistu dubji kemm Simon Busuttil ikompli għaddej bil-qalba għall-gass u bil-kuntratt tal-Power Station li jagħmel kruċjata kontra tiegħu. Għalih is-soluzzjoni hija pipeline. Din hija soluzzjoni li tieħu ħafna snin u għalhekk pajjiżna jibqa' juża l-heavy fuel oil għal minn tal-inqas 10 snin oħra. Daqshekk miljuni mill-IIP iwaqqaf il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li tant tkellem kontra tiegħu. Ikollu konflitt intern fil-Partit Nazzjonalista għax minnu qed idabru eluf kbar ta' euro nies bħal Fenek u Francis Zammit Dimek. Ebda sptar ġdid f'Għawdex. Simon Busuttil waqqaf il-bini ta' sptar ġdid f'Għawdex għax ma jemminx fih. Konsegwenza ta' hekk titlaq ukoll l-iskola Medika Barts. Iż-żonqor abbandonat. Simon Busuttil ma jsirx il-proġett tal-Università Amerikana f'Żonqor Point dan għax kien dejjem kontra tiegħu u kontra l-investiment fin-naħa ta' isfel tal-pajjiż. Iż-żonqor jibqa' abbandonat. Ma jsirx il-Park Nazzjonali. Bħalma jitwaqqaf il-proġett tal-Università, jitwaqqaf ukoll il-proġett tal-Park Nazzjonali fl-Inwadar, park li kien ilu fuq il-karta snin iżda l-Gvern Nazzjonalista qatt ma implementa għax għalih in-naħa ta' isfel mhix priorità. Iwaqqaf il-pagamenti lil dawk li qed jieħdu flushom fuq ir-reġistrazzjoni mħallsa żejda fuq it-taxxi tal-karozzi. Dan għax din il-weda Simon Busuttil sejħilha korrotta u li tista' twassal għal bailout. Mediċini out of stock. Jerġgħu jiżdiedu l-mediċini out of stock. Simon Busuttil ma jinkwetax għax għalih dan huwa bħal bot biżelli out of stock għand tal-grocer. Mijiet ta' anzjani jispiċċaw jerġgħu jixtru l-mediċini li jkunu out of stock. Żieda fl-immigrazzjoni. Jiżdiedu bil-mijiet l-immigranti li jidħlu f'pajjiżna għax il-politika ta' Simon Busuttil dejjem kienet li dwar dan ma tista' tagħmel xejn. Jiżdiedu il-listi ta' stennija. Simon Busuttil dejjem kien parti minn gvern li jemmen li l-listi ta' stennija jispiċċaw meta tispiċċa d-dinja. Bih Prim Ministru jerġa' jmur lura l-qasam tas-saħħa. Inqas stipendji. Simon Busuttil jemmen l-istudent li jirrepeti m'għandux jingħata stipendju. Għalhekk jitneħħa dan l-istipendju l-gvern iħallas inqas miljuni fi stipendji. Dan konformi mal-politika ta' Busuttil li naqqas l-ispejjeż. Dritt ta' żwieġ. Simon Busuttil jemmen li l-koppji omosessuali m'għandhomx jingħataw dritt ta' żwieġ. Għalhekk tibqa' biss fuq il-karta proposta li l-Prim Ministru Joseph Muscat diġà qabel magħha. Friża fil-pensjonijiet. Simon Busuttil jiffriża l-pensjonijiet għax mhux l-ewwel darba li ddikjara li ma setgħux jiżdiedu l-pensjonijiet.